Għat-tielet darba f'daqstant snin it-tender għas-servizz ġdid ta' vjaġġar bejn Malta u Għawdex bil-baħar jinsab wieqaf. Il-ġurnal Times of Malta jirrapporta li l-kumpanija Virtu Ferries qalet li s-sejħa l-espressjoni ta' interess hi maħsuba ħażin u mifnija b'diversi illegalitajiet ta' natura serja u l-kumpanija qed titlob biex is-sejħa għall-offerti tiġi kkanċellata. Iżda filwaqt li ż-żewġ sejħiet preċedenti kienu għal servizz ta' Fast Ferry, is-sejħa għall-offerti maħruġa x-xahar li għadda kienet għal servizz hop-on minn 5 postijiet differenti: Marsa Xlokk, Taxbix, il-Belt Valletta, San Ġiljan, San Pawl il-Baħar u Għawdex fost oħrajn. Virtu Ferries ma kinux l-uniċi li lmentaw dwar din is-sejħa l-offerti, l-istess għamlu l-kumpaniji Supreme Travel, Marsa Mxetto Steam Ferry li hija kumpanija sussidjarja tal-Captain Morgan, Mercantile and Coaling Company u Bianchi and Co. Huma qalu li l-kriterji tal-għażla kienu jiffavorixxu operaturi fuq oħrajn. Virtu Ferries qed tinsisti li s-sejħa l-offerti tikser ukoll ir-regoli tal-Unjoni Ewropea dwar l-għajnuna mill-Istat li l-esklusività ta' 15-il sena mhix ġustifikata u hija eċċessiva. Virtu Ferries qalu li s-servizz kif propost ma jilħaqx il-mira li jgħin il-komunità Awċija għaliex minflok Fast Ferry Service bi vjaġġ ta' 35 minuta bejn il-Belt Valletta u l-Port tal-Imġarr, is-servizz propost jinvolvi vjaġġ ta' mill-inqas siegħa u 40 minuta.